Meta sejjaħ fuq il-medja soċjali li d-deputati tiegħu biex jirrinunzjaw u jagħtu lura żieda tal-ftehim kollettiv, il-kap nazzjonalista Alex Borch m'għandunax li tefgħu wkoll fl-istess keffa u f'dawn li kraħ lill-ex deputati tal-partit. Sorsi mid-Dar Ċentrali li tkellmu ma' One News ikkonfermaw li l-pensjoni ta' persuni li qabel kienu jservu fil-Parlament jew ir-romol ta' dawk li m'għadhomx ħajjin imarbuta ma' żieda tal-ftehim kollettiv tas-servizz pubbliku. Partitarji nazzjonalisti qrib l-ex ministri Luis Għali u Stingat jidher li diġà ilmentaw li b'dak li qal Alex Borch u attak fuq l-ex ministri nazzjonalisti. Basta fid-deri faħħar u jgħid li dawn tgħid kemm għamlu ġid, biss issa qed jagħtix jifhem li dawn ukoll ħadu xi żieda moħbija, għalulna l-istess sorsi. Iżjed minn hekk jinsab urtati li Borch qed jippretendi li biex huma jieħdu żieda fil-pensjoni bħalma ħadu l-pensjonanti l-oħrajn kollha, l-ewwel irid jiġi konsultat hu biex japprova. Fost dawk li benefikaw minn żidiet fil-pensjoni hemm ukoll Giovanna De Bono li Borch joxa jfaħħar kif ukoll Dolores Cristina li hu jiftaħar li reġa' ġibet lejn id-Dar Ċentrali. L-istess japplika l-eks Ministru u Kummissarju Ewropew Tonio Borch. Imma l-aktar li jidher li kienu urtati kienu persuni qrib il-familja Fenek Adami. Dawn diġà kienu mdejqin għax qed jemmnu li Borch immina l-kandidatura ta' Michael Fenek Adami għall-Eżekuttiv Nazzjonalista billi ħariġlu kontrih lil ħuħ iż-żgħir. Iżda talba biex iż-żieda li l-politiċi tiġi irtirata qed tittieħed bħala insult dirett lejn l-eks kap Edi Fenek Adami. Bħall-pensjonanti l-oħrajn tal-gvern kien diġà ilu diversi xhur jieħu pensjoni aħjar u issa Borch iridu jirritorna lura. Il-kap attwali nazzjonalista qed jimplika li politiku li jaċċetta żieda tal-ftehim kollettiv u insensittiv għal bżonnijiet tal-poplu, propju l-għanda li attenda attività biex tfakkar il-predeċessuri tiegħu. Żidiet li wkoll aċċetta kull politiku li rappreżenta lil PN fl-aħħar snin. Is-sorsi tagħna konfermaw li l-veterani tal-partit bl-ebda mod mhuma se jirritornaw xi żieda, anke fid-dawl li qatt hemm deputati tal-PN li lanqas irritornaw iż-żidiet bil-moħbi ta' 600 euro fil-ġimgħa li tawlilhom infushom fl-aħħar leġislatura taħt Lorenz Gonzi. Aħseb u wara kemm se jitilqu minn idejhom żieda leġittima li tirriżulta mill-ftehim kollettiv tas-servizz pubbliku.